Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum il-Knisja qed tagħmel tifkira ta' San Carlo Lwanga u sħabu Martri tal-Uganda li fis-sena 1885 kien hemm persekuzzjoni kbira kontra l-insara u qatlu ħafna s-sultan ta' dak iż-żmien, ħafna mill-insara minn qatalhom rashom minn tafagħhom ħajjin fin-nar u l-bqija. Pawlu VI ikkanonizzawhom bħala l-Martri tal-Uganda. Nitolbu llum l-interċessjoni tagħhom biex il-Knisja tkompli tiddefendi ruħha quddiem kull tip ta' persekuzzjoni li għandna fi żmienna. Biċċerment aħna biex ma naqtawx qalbna biex nitqarru il-fidi fil-mulej. Biex tiċċelebraw kif jixraq din il-quddisa, narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'qalb niedma nitolbu maħfra. Mulej, int li mħabba tagħna, mulej ħnina. Kristu, inti d-dawl tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int il-ħnina kbira tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udizza din nofruha għal Franz Busuttil. Nitolbu. U Alla, int għamilt mid-dem tal-Martri żerrija tal-insara. Fi tieba tiegħek għatina li jkun hemm dejjem kotra kbira ta' frott fil-Knisja tiegħek li hija l-għalqa qaddisa tal-imħabtek imsoqqija bid-dem ta' San Carlo Lwanga u sħabu. Bibna Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tat-tieni jitra ta' San Pietru Apostlu. Grazzja lilkom u slim bil-kotra, bis-saħħa tal-għarfien sħiħ tagħkom ta' Alla u ta' Ġesu Sidna. Is-seta tiegħu ta' Alla tatna dak kollu li hu meħtieġ għall-ħajja u t-tieba billi għarfitna il-dak li sejħilna għall-glorja u l-qawwa tiegħu innifsu. Bis-saħħa ta' dawn huwa tagħna l-eżies u l-akbar ġid li kien wedna biex bih wara li tkunu ħlistu mit-tħaħsir li hawn fid-dinja ħtija tal-ġibdiet ħżiena tissieħbu fin-natura ta' Alla. Għalhekk mela kunu ħerqana biex iżżidu mal-fidi l-virtù, mal-virtù l-erf, mal-erf ir-rażna, mal-rażna is-sabar, mas-sabar it-tieba, mat-tieba il-biberija tal-aħwa, mal-biberija tal-aħwa l-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Alla tiegħi jien fik nittama. Alla tiegħi jien fik nittama. Int li tgħix għall-kien tal-għoli li tamma raddel ta' dak li jista' kollox. Għajt lill-mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jien fik nittama. Alla tiegħi jien fik nittama. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, l-għara f'ismi jien inħarsu, u jsejjaħli u jien nwieġbu, miegħu inkun fid-dwejjaq tiegħu. Alla tiegħi jien fik nittama. Neħilsu u nerfalu ġieħu, u b'mod twil nimlieħ, nurieħ is-salvazzjoni tiegħi. Alla tiegħi
jien fik nittama. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu Kristu, ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, ħabna u ħallna mid-dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu beda ikellem il-qassisin, il-kittiba u x-xjuħ tal-poplu bil-parabboli. Kien hemm raġel li ħawwel għalqa ta' dwili, tella ħajt tas-sejjeħ madwara, ħaffer masar fija, bnila torri u qabbila lil xi bdiewa u sifer fart imbejda. Meta wasal iż-żmien bat għaddejja għandu dawk li l-bdiewa biex iġibu minn għandhom is-sem li kien jimiss lilu mill-frott tal-għalqa. Iżda huma qabdu sawtuh u batuh lura idu fidu. Reġa' batilhom għaddej ieħor u lil dan ukoll tawh fuq rasu u ġibu ruħhom ħażin ħafna miegħu. Batilhom ieħor u lil dak qatluh, hekk ukoll bosta oħrajn li xi wħud minnhom sawtuhom u lil xi wħud qatluhom. Kemm baqa' wieħed ieħor ibnu l-Ażiż, fl-aħħar batilhom lilu għax qal min ibni jistħu, iżda dawk il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom ara il-werriet ejjew noqtluh u l-wirt tiegħu jaqa' fuqna. U qabduh u qatluh u xeħtuh barra mill-għalqa. X'jagħmel is-sit tal-għalqa? Jiġi u jeqret il-bdiewa u l-għalqa jabbilha lil ħadd ieħor? Anqas din l-iskrittura ma qrajtu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Huma ridu kieku jaqbduh taħt idejhom għax fehmu li dik il-parabbola kienet għalihom, imma beżgħu min-nies u għalhekk ħallewh u telqu. Il-kelma tal-mulej. Skont il-Vanġelju ta' San Mark, din hija l-ewwel darba li Ġesu jieħodha kontra il-ħajja ħażina tal-kapijiet tal-poplu. Permezz ta' din il-parabbola, però aħna naraw kemm verament Alla huwa kbir, Alla huwa mħabba. Fil-parabbola hemm is-sit tal-għalqa li hu il-mulej. Hemm il-bdiewa li huma il-kapijiet, is-sommi saċerdoti, il-Fariżej, il-kapijiet tal-poplu tal-Alla, speċjalment il-kapijiet tat-Tempju ta' Ġerusalem. Mbagħad hemm is-servi li jfissru li huma il-profeti li Alla kien jibgħat thikwit fost il-poplu tiegħu għaliex l-imġiba tal-poplu ma kienx dejjem tajba. Mbagħad l-iben tal-sit tal-għalqa huwa Ġesu Kristu. Ġesu permezz ta' din il-parabbola jagħti tagħliema sħiħa u qawwija lil dawk li jmexxu l-poplu ta' Alla għax kienu jmexxuh ħażin, kienu iktar interessati fil-ġis personali tagħhom, fit-turija tagħhom bħala kapijiet, b'supervja u forsi anke xi malintenzjonijiet. U Ġesu ried ifissrilhom li l-attaġġament tagħhom ma kienx tajjeb.
X'talima nistgħu nieħdu minn din il-parabola u minn dan il-fatt tal-mħabba ta' Alla? Li Alla ma jajjex jibatilna il-profeti li jkellmuna skont il-kelma ta' Alla, għaliex is-servi li kien jibat il-padrun ta' din il-għalqa kienu propjament il-profeti biex imexxu fit-triq il-ġusta il-poplu ta' Alla. Imma il-kapijiet kienu jwarbuha, tant li il-profeti kollha ġew maqtulin u maqtulin propju mill-kapijiet tal-poplu ta' Alla. Imma Alla ma jajjex jibat il-profeti tiegħu u fl-aħħar batilna l-ibnu Ġesu bħala il-Messija, il-Salvatur. Tal-jiem oħra illum Alla dejjem jibatilna profeti. U min huma l-profeti? Il-Papa speċjalment flimkien mal-isqojiet illi jagħtuna direzzjoni fuq liema linja il-Knisja għandha timxi. Issa aħna nistgħu nikkonsidrawna bħala dawk il-bdiewa li jaħdmu fil-għalqa tal-mulej. Għaliex? Għax li nafdanna xi ħaġa, afdanna l-imħabba tiegħu, afdanna s-sejħa tagħna, afdanna l-vokazzjoni tagħna bħala nsara, kulħadd fl-istat tiegħu. Imma id-domanda li nagħmlu dolodu hija din: jien qed nisma' bil-qalb, bil-verità, bis-sinċerità il-kelma ta' Alla, il-kelma profetika li taslilna għandna mingħand il-Knisja? Għaliex ħafna drabi aħna għandna tentazzjoni kbira li nagħmlu ta' rasna, li nagħmlu raġunament kif jaqblilna, kif għamlu dawn il-bdiewa. Għallu naqtlu lill-ibnu biex il-wirt jaqa' fuqna. Issa aħna wkoll xi kultant jidrilna li kif nirraġunaw aħna huwa tajjeb, imma mbagħad jirriżulta li ma kienx hekk. Allura għalhekk il-qudiesa ta' kuljum trid tenna nivverifikaw jekk verament aħna aħniex semmija sinċeri, veritieri tal-kelma talla li twaslilna l-Knisja. L-interċessjoni tal-Marzi tal-Uganda jenuna illi huma akkosta ħajjithom taw xhieda tal-fidi tagħhom. Aħna lesti nissakrifikaw l-egoizmu tagħna, is-supervja tagħna, il-prepotenza tagħna, il-ħażen tagħna. Jalla l-Ispirtu tal-Mulej jilluminana biex naraw dejjem dik l-imħabba li Jalla għandu lejna, illi ma jajjex iħobbna u ma jajjex jaħfrinna. Nerfgħu it-talb tagħna lill-Mulej biex jagħtina dejjem li naħdmu b'ġenerosità fil-għalqa tiegħu. Għall-Knisja, speċjalment il-Papa u l-Isqijiet, biex jieħdu ħsieb b'imħabba kbira il-poplu talla afdat fidejhom nitolbu. Għall-awtoritajiet pubbliċi f'pajjiżna sabiex jaħdmu mhux bil-qawwa u bl-anqas l-interess personali tagħhom imma l-ġid tal-popolazzjoni nitolbu. Għal dawk li huma ippersegwitati minħabba twemminhom biex ikollhom il-kuraġġ iżommu sħiħ sal-aħħar nitolbu. Għal din il-komunità u għal dak kollha li qegħdin isegwuna bil-mezzi soċjali sabiex fil-waqt li tarraf dejjem tiġġedded, tobdi lil Alla, tisma' l-kelma tiegħu u mhux lill-bnedmin nitolbu. Għad-divoti kollha tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, għal-morda, speċjalment dawk li huma weħidhom, għal dawk li jduru bihom, biex il-Mulej jagħti id-dawl u l-qawwa ħalli kulħadd jgħix skont ix-xewqa tiegħek Mulej nitolbu.
Permettu li talba bit-Taljan. Preghiamo perché il Signore nostro non si stanca mai di amarci e perdonarci. Preghiamo perché anche noi possiamo ascoltare con cuore la parola del Signore, perché facciamo ciò che è giusto per la nostra salvezza. Preghiamo, nitolbu. Fiskiet irresqu it-tal personali tagħna. U Alla li jafdajt lilna wkoll is-salvazzjoni ta' ħudna bnedmin, għatina nikkollaboraw b'disponibilità u b'kuraġġ għat-twettieq tas-saltna ta' Ibnek Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li min niftralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna dal-imbit li din nofrulek, frott tad-dilla u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Mulej, int tajt lill-qaddisin martri il-grazzja li jażlu il-mewt biex ma jinimux. Ilqa s-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek biex fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li aħna wkoll nagħtu ruħna għalik biss u naqduk madwar l-artar tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera tas-sew missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr. Għaliex il-martri tal-Uganda għall-istqarrija ta' ismek biex bħala Kristu b'demmu jagħtina xhieda tal-emmejjer kbar tal-għaġeb meta tkun l-qawwa tiegħu fil-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa li min hu nieqes mill-aħħar biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qaddisin u l-anġli qatt ma nifqu nfaħruk fuq din l-art u bla għejda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċit, smawet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tasma' il-gbirek nġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tasma' Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-karċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem
الدم li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maghfira tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mettijek mulej, nxandru bil-fer, amen. U nistennek sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-karċi tal-salvazzjoni. U rodurek kajr, għax buk til-għana għawn u dimek biex naduk. U mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar fil-qaddej tiegħek Franz Busuttil li jogħġbok issa jaħlu għal għandek minn di-dinja. Ftakar ukoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Eħanna għalina l-koll, għati lina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Marzi tal-Uganda u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missierna li inti fismaw għaddes ismu, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda mid-deni. Aħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltar għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lix xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lili. Ħaruf Alla li tneħħi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla. Gloria al mister li benu l-Ispiritu Santu. Nitolbu. Qarbinna mulej bil-misteri qaddisa tiegħek. Aħna nfakru ir-rebħa tal-qaddisin martri tiegħek tal-Uganda. Nitolbuk biex dan is-sagrament jimlilna bil-qawwa kollha bħalma qen lilhom jistqarru bid-dbatijiet tagħhom. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Qabel nirċievu l-barka ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu li naqdu ma' dak kollha li jitolbuna nitolbu għalihom minn hawnhekk biex flimkien inkunu għaddejja utli, għaddejja sinċeri li l-mulejja f'danna is-sejħa tagħna bħala Nsara fuq l-eżempju u l-interċessjoni tal-Martri tal-Uganda. Walek ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-Mett tal-Amma. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li sta kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Madonna ta' Pinu, montana ħajtin, għaftarek ċejnana, għaxinti tilqana. Madonna ta' Pinu, qudiemek ħelqana, ċejnana li tolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana. Yeah.